Onorevoli Prim Ministru, Onorevoli Deputat Speaker, Onorevoli Ministri, Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni, Onorevoli Membri Parlamentari, Eccellenzi, Presidenti Emeriti, Mistednin Distinti, Sinjuri, Maltin u Għawċin. Lejlet appuntament internazzjonali mill-aktar importanti għal pajjiżna, il-Presidenza Maltija tal-Kunsill Ewropew, Malta qed tiċċelebra 42 sena mir-Repubblika tagħha. Repubblika li qed taħdem aktar, qed tgħix aktar fit-tul, qed titgħallem aktar, qed titħallat aktar ma' ġnus oħra u qed tesplora d-dinja ferm aktar minn qatt qabel. Iżda mill-esperjenzi tiegħi mal-poplu tagħna fit-toroq ta' pajjiżna, il-ħajja Repubblikana mhux dejjem turina suċċessi biss. Għalhekk l-okkażjoni tal-lum tagħtina opportunità ta' riflessjoni. In-nuqqasijiet materjali, l-esklużjoni soċjali, t-teddida għall kwalità tal-ħajja, riżultat ta' żvilupp li mhux dejjem huwa sostenibbli, l-iffullar ta' żoni residenzjali, il-limitazzjoni ta' spazji pubbliċi, l-istorbju u d-dewmien fit-traffiku u l-iskarsezza tal-onestà u l-verità fil-ħajja politika u maħut mit-temi li qed jinkwetaw lil-Maltin u li żgħażagħ ta' rida tajba f'pajjiżna u li jixtiequ li r-Repubblika ta' għada tkun aħjar minn dik tal-lum. Sa dan it-tant, matul l-aħħar 12-il xahar, tensjoni bejnietna u bejn dawk li jqisu lilhom infushom Maltin u dak li xi Maltin isuh bħala l-aljen komplet tiżdied. Dawk li jġibu raġunijiet demografiċi u ekonomiċi normalment iħallu bieb imbexxaq għal konverzazzjoni kalma, matura u raġunata. Iżda mhux l-istess jista' jingħad għal min ibiħruħu lir-razziżmu. Bħala gwardjan tal-Kostituzzjoni nemmen li Malta għandha tkompli tospita b'imħabba u rispett lill-ġnus kollha li għamlu fostna u li jżuruna. Nemmen ukoll li moralment m'għandniex lil dawk li qed jgħinu fil-prosperità ta' pajjiżna u li ilhom is-snin jagħmlu parti mis-soċjetà tagħna flok napprezzawhom, nikkastigawhom billi nibagħtuhom lura. Nemmen li dan il-pajjiż għandu jibqa' jtenni l-vokazzjoni tiegħu li jservi ta' spazju u pont internazzjonali għal dialogu interkulturali u għal paċi. Nemmen ukoll li din ir-Repubblika għandha tibqa' kenn għad-drittijiet umani u ma tittollera ebda manifestazzjoni ta' mibeda, trufnament intern jew ħakma ta' kultura fuq oħra. Minkejja dan kollu, dan ma jfissirx li l-Ewropej m'għandhomx jirrispettaw lil pajjiżna u ma jarfawx il-pis magħna u bħalna. Jien konvinta li jekk irridu li r-Repubblika tagħna tkompli fit-triq tal-maturazzjoni, jekk irridu nkomplu noħolmu li pajjiżna għad isir mudell eżemplari ta' demokrazija u ġustizzja soċjali, irridu nagħżlu li jekk se ninżlu fit-toroq se nimxu favur ir-rikonċiljazzjoni, it-tama, is-solidarjetà u l-kollettività. Jekk se nipprotestaw kontra x-xenofobija, ir-razziżmu, l-esklużjoni soċjali u l-isfruttament tal-ħaddiema għal profitt. Jekk se niċċelebraw, se nifirħu b'aktar drittijiet ċivili, b'liġijiet anqas diskriminatorji, b'liġijiet li jipproteġu l-ħajja ta' kwalità, bid-dinjità tal-bniedem, bl-inklużjoni ekonomika, kulturali u soċjali u bl-opportunitajiet indaqs għal kulħadd. Il-Kostituzzjoni u l-Karta ta' Drittijiet Universali tal-Bniedem għandhom jibqgħu id-dawl li juruna t-triq tas-sewwa. Għalhekk nappella biex ħadd ma joħroġ mill-proċess edukattiv mingħajr għarfien tajjeb tal-kelma u l-ispirtu ta' dawn iż-żewġ dokumenti fundamentali għalina l-koll. Sadattant intenni li min jgħid li huwa fuq in-naħa tas-sewwa ma jistax hu li jkunu li jiżra il-mibeda. Min jgħid li hu fuq in-naħa tad-demokrazija ma jistax ikunu li jxekkel id-demokrazija parteċipattiva. Min jgħid li jrid il-ġustizzja soċjali ma jistax ikunu li jwarrab lin-nies mill-ġid komuni. Min jgħid li għandu għal qalbu l-kwalità tal-ħajja ma jistax ikunu li jaffeċ fuq il-ħlejja li jsostnuh. Il-bżulija tagħna l-Maltin, il-ħidma tal-komunità internazzjonali f'Malta li għarfet toħloq il-ġid magħna, l-investiment dirett tal-barrani li għamel dill-art l-estensjoni ta' daru u l-klima politika u ekonomika stabbli waslu biex dan il-pajjiż joħloq il-ġid brata aktar maġla minn ta' ħafna pajjiżi Ewropej.
Nieħu pjaċir ninnota ir-rata għolja ta' tkabbir ekonomiku, it-tkattir tax-xogħol, it-tnaqqis fil-qatt, it-tnaqqis tad-dejn nazzjonali u l-parteċipazzjoni akbar tal-mara u ta' persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol. Progress ekonomiku rikonoxxut saħansitra anke mill-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali. Kull persuna li jirnexxila tqum fuq saqajja hija rebħa għall-individu u għas-soċjetà Maltija. L-inklużjoni soċjali u ekonomika ta' kull individu fl-ispirtu tal-Kostituzzjoni Repubblikana għandha tibqa' l-mira ewlenija f'politika li tgħaqqad l-iżvilupp ekonomiku mal-ġustizzja soċjali. Fil-waqt li fraħt u nifraħ kull statistika pożittiva dwar pajjiżna dieqa nota li għatfadal numru konsiderevoli ta' familji li minkejja l-bżulija tagħhom u minkejja li jibbatu f'xogħolhom qatt m'għandhomx isserħan il-moħħ ekonomiku. Huwa morali li nħallu f'xifer il-faqar jew fi stat perpetwu ta' tallab lil min dejjem ħadem jew lil min ġenwinament ma jistax jaħdem. Ikun ta' għajb kbir għar-Repubblika jekk dan il-mument pożittiv għall-ekonomija ma nużawhx biex inkomplu nwaqqgħu il-ħitan tad-differenzi soċjo-ekonomiċi. Repubblika ġusta tieħu dawn id-differenzi bis-serjetà u tindirizzhom b'sens qawwi ta' urġenza. Iżda għandi t-tama li l-miżuri kkontemplati mis-sena d-dieħla se jħallu impatt pożittiv fuq komunitajiet li ilhom ibatu s-snin. Jekk dan ma jkunx biżżejjed, nappella lil politiċi tagħna biex ikomplu jieħdu l-azzjonijiet meħtieġa ħalli minnu batut iqum tassew fuq saqajh. Repubblika ħanina ma taċċettax it-teżi li ekonomija b'saħħitha u attrajenti għall-investiment lokali u barrani għandha tkun ibbażata fuq poplu bieżel imħallas bi ftit. L-isfruttament m'għandu għeruq fl-ebda qafas etiku morali u allura l-imġieba korretta f'dan il-qasam titlob li l-problema tal-isfruttar tal-ħaddiem tiġi attakkata bil-qawwa mill-istituzzjonijiet kollha kompetenti. Napprezza x-xogħol tas-soċjetà ċivili li żammet il-faqar fuq l-aġenda nazzjonali. Nittama li d-dialogu u d-diskussjoni pubblika dwar il-paga minima iwaslu għal azzjoni konkreta f'qasir żmien għax il-messaġġ ilu miktub fuq il-ħajt. Paga xierqa għal min jaħdem għaliha. Il-ħaddiem prekarju li jgħix ħajtu f'inċertezza perpetwa ma jistax ikompli jistenna. L-istess ħidma trid titkompla biex naraw lin-nisa jitħallsu daqs l-irġiel għall-istess xogħol li jagħmlu. ċifri komparattivi Ewropej juru li fil-waqt li rnexxielna nżidu l-ammont ta' nisa jaħdmu barra d-dar, id-distak fil-ħlas għall-istess xogħol żdied meta mqabbel mal-progress dan ir-rigward irreġistrat minn xi pajjiżi Ewropej. Statistika mill-Eurostat ippubblikata f'Novembru ta' din is-sena turina li d-differenza fil-pagi għall-istess xogħol bejn nisa u l-irġiel hija ta' 11% anqas għan-nisa. Dan huwa distak soċjali u ekonomiku inaċċettabbli u diskriminatorju li jeħtieġ li jittieħed b'aktar serjetà u indirizzat b'aktar ħeġġa. Għaddit sena oħra Repubblikana u b'dispjaċir ninnota li l-każijiet ta' vjolenza domestika iddominati minn swat, stupru u ċaħda materjali ma waqfu xejn. Nisa, ħafna aktar minn irġiel, qed jgħixu bit-teddid u l-biża' għal saħħithom u ħajjithom kuljum. Fil-waqt li l-indipendenza ekonomika għenet il-ħelsin tal-mara, il-vjolenza domestika għada id-dallam għad ta' relazzjonijiet soċjali f'dan il-pajjiż. Il-veru ħelsien huwa bbażat fuq ir-rispett reċiproku u l-għarfien li l-ġisem il-bniedem mu proprjetà ta' ħadd. Hawnhekk nappella t-tisħiħ tal-edukazzjoni interpersonali għat-titjib tas-servizzi ta' solidarjetà f'dan il-qasam u għal-ġustizzja effettiva mal-vittmi. Nappella wkoll biex l-awtoritajiet iħarxu aktar il-ġlieda kontra traffika uman, speċjalment ta' nisa li qed jiġu mqarqa minn kriminali li jweduhom is-sema fl-art. Jekk nagħlqu għajnejna għal dan il-fenomenu, nkunu qed inġibu fix-xejn l-għajta ta' drittijiet ċivili. Ħolqa importanti fil-katina tal-ġustizzja soċjali hija l-akkomodazzjoni. Repubblika ġusta ma tittollera s-sitwazzjonijiet fejn familji differenti jiċċaħdu mill-privatezza tagħhom għax ikollhom jgħixu flimkien, għax il-kirja hija għolja wisq għalihom, jew qar minn hekk fejn familji jispiċċaw bla saqaf fuq rashom. Is-suq dejjem il-profitt fittex. Għalhekk huwa l-obbligu tal-Istat li jara li ċ-ċittadini ta' dan il-pajjiż
jaċċessaw spazji abitabbli biħlas soċjali. Hekk kif il-pis fuq l-individwi u familji f'dan il-qasam qiegħed jiżdied, l-awtoritajiet kompetenti jridu jħaffu l-pass biex il-proġetti ta' bini ġdid u riabilitazzjoni ta' bini eżistenti għall-akkomodazzjoni soċjali jibdew u jitlestew f'qasir żmien. Fil-waqt li bi pjaċir ninnota żieda fis-sussidju fuq il-kwirjiet mis-sena d-dieħla, din il-miżura m'għandix titqies bħala l-bidu it-tmiem tal-ħidma li hemm bżonn issir. B'hekk inkunu qed nassiguraw provvediment ta' akkomodazzjoni soċjali xierqa. Tul is-sena li għaddiet, l-ambjent baqa' fuq nett tal-Aġenda Nazzjonali. Sena li matula kibret it-tensjoni bejn is-soċjetà ċivili, bejn ir-residenti, bejn iż-żviluppaturi u bejn l-awtoritajiet. Minn din it-tensjoni joħroġ ċar li mhux kull żvilupp legali jista' jitqies bħala żvilupp aċċettabbli bil-kejl tal-kwalità tal-ħajja u tal-ħarsien tal-biodiversità. Jien konvinta li t-tensjoni fil-qasam tal-ambjent tonqos qatih jekk id-dialogu u l-kwalità tal-ħajja tagħna u tal-ġenerazzjonijiet futuri jitpoġġew fiċ-ċentru tal-proċess tal-ippjanar u tal-iżvilupp. Kull meta niltaqa' ma' tfal li huwa ta' spiss huma qegħdin jgħiduli li l-imkejjem miftuħa fejn jilagħbu skarsaw u li tnaqqir tal-ispazji miftuħa faqrilhom ħajjithom minkejja li ħafna minnhom jidhru li ma jonqoshom xejn. Fost affarijiet oħrajn, it-tfal jaqsmu miegħi wkoll it-tħassib tagħhom dwar l-arja mnizza mill-emissjonijiet ta' traffiku u dwar it-tniġġis akwistiku jew noise pollution. Jekk maħniex ser inżommu l-kwalità tal-ħajja tagħna llum u tal-ġenerazzjonijiet li ġejjin fiċ-ċentru tal-iżvilupp, dan se jfisser għaċċ ambjentali għada u aktar esklużjoni soċjali. Sfortunatament tal-poplu tagħna, l-awtoritajiet f'pajjiżna fl-ebda żmien ma żammew biżżejjed fiċ-ċentru tal-iżvilupp il-kwalità tal-ħajja tal-ġenerazzjonijiet li għaddew tal-lum u tal-futur. Jekk ser nibqgħu sejrin hekk, il-ġenerazzjonijiet li ġejjin żgur li ma jfakkrunix bġieħ jekk se nkomplu ngawdu l-mument b'ebda għarfien ta' drittijiet tal-ġenerazzjonijiet li għad iridu jiġu. Għalhekk nappella għall-għaqal u għall-integrità fil-qasam tal-ippjanar u għall-għarfien sħiħ tal-prinċipju li n-nies għandhom jiġu qabel il-profitt. Jeħtieġ li l-politiċi tagħna jaħdmu flimkien għal viżjoni u strateġija ambjentali fit-tul li tmur lil hinn mill-leġislatura waħda. Irrid ninnota wkoll li rridu nkomplu nżidu l-isforzi ma' dawk li qegħdin isiru fil-qasam tar-riċiklar biex nassiguraw li niksbu r-riżultati mixtieqa. Ma nistgħux inħallu lil Malta tintradam taħt l-iskart li qegħdin nipproduċu. Irrid nfakkar li mar-riċiklar u l-użu mill-ġdid tal-materjal hemm il-prinċipju ta' tnaqqis fil-konsum. Il-kriżi tal-iskart ġejja primarjament minn ekonomija mibnija fuq konsum bla rażan. Dan huwa aspett ieħor fl-ambjent tagħna li qed imarradna jekk ma npoġġux il-konsum għal bżonn qabel il-konsum bla bżonn. Il-prinċipju ta' naħdmu biex nikkonsmaw u l-enfasi fuq il-konsum bħala l-kejl tas-suċċess ekonomiku huma żewġ realtajiet li għandhom l-effett li jxejnu kull politika favur l-ambjent u l-immaniġjar tiegħu. Hemm bżonn ta' politika aktar korrenti u strateġija nqas frammentata f'dan il-qasam jekk iridu nevitaw kriżi serja fil-qasam tas-saħħa u tal-ambjent. Fis-sena Repubblikana l għaddiet reġa' sar investiment qawwi fl-edukazzjoni, investiment li ssarraf fi skejjel ġodda. Tiswija ta' oħrajn, teknoloġija ġdida, aktar taħriġ kontinwu, skemi għal min waqalura u oħrajn preventivi u inizjattivi oħra. Minkejja dan l-investiment, l-analiżi xjentifika tal-esperti edukattivi ewlenin ta' pajjiżi oħrajn għadha tagħtina riżultati fl-edukazzjoni li normalment ma nassoċjawhomx ma' pajjiżi li qegħdin jaspiraw li jkunu fost l-aqwa f'dan il-qasam. Il-mijiet li ma jqogħdux għall-eżami tas-sekk, il-mijiet l-oħra li ma jgħaddux mill-istess eżamijiet wara 11-il sena ta' edukazzjoni obbligatorja, it-terz tal-popolazzjoni studenteska li toħroġ minn ħiliet bażiċi mill-fażi tal-edukazzjoni obbligatorja. Qrib l-20% taż-żgħażagħ li qegħdin fl-edukazzjoni u laqqas fit-taħriġ, il-parteċipazzjoni baxxa tal-adulti fl-edukazzjoni u tul il-ħajja u naqqas ta' ħiliet marbutin mad-dinja tax-xogħol huma fost l-indikaturi ta' tħassib marbutin mal-qasam edukattiv. Irridu naħdmu b'mod dirett mal-familji, fil-komunitajiet tagħna u mal-iskejjel biex niżguraw li t-tfal ma jaqtawx l-aptit għat-tagħlim kmieni f'ħajjithom. Sfida ta' dan il-gogor ma tistax tiġi indirizzata b'mod frammentat. Din mhix problema tal-qasam edukattiv biss.
Il-politika fil-oqsma soċjali, ekonomiċi u tas-saħħa għandha effett dirett fuq il-ħajja edukattiva fid-djar u fuq il-preżent u l-futur edukattiv tal-individwu. Id-dritt ta' aċċess sekwu għall-edukazzjoni huwa wieħed mill-ħafna drittijiet fundamentali ta' wliedna. Irrid nieħu l-opportunità wkoll biex infakkar fl-importanza u fl-urġenza li t-tfal tagħna għandhom jingħataw bis-saħħa tal-liġi id-drittijiet li pajjiżna ikkommetta ruħu għalihom 26 sena ilu meta rratifika il-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet tat-tfal u l-protokolli sussegwenti. Protokolli li jħarsu u jipproteġu wkoll l-tfal mill-abuż tal-prostituzzjoni u tal-pornografija. Nappella wkoll biex il-protokoll dwar l-aċċess tal-ġustizzja mit-tfal jiġi firmat u rratifikat. Għalhekk qed inħeġġeġ biex ma jintilifx aktar żmien u tfal Maltin u Għawċin jingħataw id-drittijiet tagħhom infurzati minn liġi komprensiva għalihom. Fil-qasam tas-saħħa ħadd pjaċir nota żieda fil-budget għal mediċini relatati mal-kura tal-kanċer. Irridu nkomplu naħdmu biex il-Maltin u l-Għawċin ikollhom aċċess sħiħ komplut u b'xejn għal kura ta' mart kiefer li jaħsad u jfaqqar. Matul is-sena li għaddiet l-arja politika komplet titqal. Ħafna mill-ġid li l-politiċi jwettqu flimkien permezz ta' diversi laqat f'kumitati u li ġid ta' fejda għal kulħadd qiegħed jintradam taħt munselli ta' akkużi u kontra-akkużi, tajjir, insinuazzjonijiet, skavar ta' stejjer personali u tfieħ ta' tajn. Dan kollu jwassal biex in-nies jinsew li l-politika qiegħda hemm biex kuljum ittejjeb il-kwalità tal-ħajja personali u kollettiva u biex għada jisbaħ jum aħjar għalina l-koll. Il-partiġjanizmu u l-populiżmu sfrenat ibaxxu l-istima li għandha tgawdi l-ħidma politika. Il-partiġjanizmu u l-populiżmu sfrenat jifirdu lill-poplu li s-saħħa tiegħu għandha tkun fl-għaqda u fir-rispett lejn id-diversità. Nisqar li l-imġiba fil-politika kif qed tiżviluppa f'pajjiżna qed tinkwetani. Qed ikunu tfal u żgħażagħ stess li qed jgħiduli li qed jiddejqu bl-eżempju mill-ar li l-politiċi tagħna qed jagħtuhom fil-mod ta' kif qed iġibu ruhom ma' xulxin. Din is-sitwazzjoni qed tinkwetani wkoll għaliex qed twassal biex nisserji u mħajra s-servizz ta' ħaddieħor jitbedu flok iqarbu biex jitlu għal ħajja pubblika. Għalhekk se nieħu l-okkażjoni biex nappella u nħeġġeġ lit-tfal u żgħażagħ Maltin u Għawċin biex ma jiddejqux juru li mill-politiċi tagħna jistennew eżempji li jispiraw il-pożittività fil-politika. Irrid nappella wkoll iż-żgħażagħ biex ikunu l-attivisti tas-sewwa u jipparteċipaw fil-politika ħalli nassiguraw li pajjiżna fil-futur igawdi minn mexxejja li jirriflettu l-vuċi ġenwina u onesta ta' dawk li jirrappreżentaw. L-imġiba tal-politiku għandha kontenut edukattiv qawwi. Għalhekk id-dibattitu politiku għandu dejjem ikun informat, uman, dinjituż, integru, kalm u fuq kollox rispettuż. Min-naħa l-oħra hija moralment u etikament inaċċettabbli li xi sezzjonijiet tal-medja tradizzjonali kif ukoll bloggers u individwi qed jindew bis-social media biex tiġi attakkata l-ħajja privata ta' persuni u tal-familji tagħhom, kemm jekk huma fil-ħajja pubblika jew le. Dan jagħmluh biex minn għalihom jinogħġbu ma' ċertu sezzjonijiet ta' nies u jiffomentaw il-mibeda fostna. Iżda dan huwa xejn li vjolenza psikoloġika maħsuba fuq il-persuna tal-individwu u mhux kontro argument fuq l-ħsieb jew il-fema tal-persuna. Il-libertà tal-espressjoni ma tagħti dritt lil ħadd biex jeddet id-drittijiet tal-bniedem, inkluż ir-rispett għal ħajja familjali u għal privatezza. Bħala poplu ma nistgħux naċċettaw dawn l-oxxenitajiet. Dan huwa għajb għal min qed jagħmlu, għalhekk nerġa' nappella lill-partiti politiċi, lill-entitajiet pubbliċi kollha u l-poplu ta' rieda tajba biex jiddisassoċjaw ruhom pubblikament minn dawn l-individwi. Nixtieq ukoll li l-poplu tagħna jaraf jarbel u jixtar sew qabel ma jemmen kull ma jiġi rrappurtat fuq il-medja differenti. Jeħtieġ li investu ferm aktar fl-edukazzjoni dwar il-medja, mhux biss għat-tfal u żgħażagħ tagħna, iżda wkoll għall-adulti. Fix-xhur li ġejjin, Malta għandha l-opportunità li tafferma l-prinċipji u l-valuri tagħha ma' sħaba l-Ewropej. Nistenna li s-sitt xhur tal-Presidenza Maltija jkunu xhur fejn jiddomina d-diskors tas-solidarjetà u jfeġġu sinjali konkreti ta' azzjoni fl-istess direzzjoni. L-Ewropa għandha bżonn tirkupra l-kredibilità mal-poplu komuni, dak li jaqlaħħa u jikolha. Konvinta li pajjiżna ser ikun qed jaħdem biex f'dawn is-sitt xhur li ġejjin dan il-kontinent f'nofs mal-tempata jara l-bnazzi li jixraqlu.
Eżis Maltin u Għawċin, grazzi tal-ħidma tagħkom Brist Malta Repubblika. Grazzi tal-ħin li ddedikajtu lill-uliedkom u lill-arkom. Nitlobkom tkomplu b'ħidmietkom fil-waqt li nħeġġiġkom tiddefendu s-sewwa bla biża' u b'konsistenza. Viva Malta Repubblika!